Ġejt hawnhekk sal-Malta Post f'dawn iż-żminijiet ta' festi hawnhekk jaslu eluf ta' pakketti dan huwa wieħed minnhom. Eluf ta' pakketti li ġew illum dak li qed taraw warajja kollu wasal illum u se jitqassam għada. Mit-tnejn sas-sibt ma' 800 ħaddiem li għandha l-kumpanija Malta Post f'ħidma bla qiegħda biex ilaħqu mal-eluf ta' pakketti li jaslu kuljum minn barra biex jitqassmu fiċ-ċentri postali. Fi żminijiet ta' festi l-ammont ta' pakketti li jaslu minn barra jirdupjaw, bl-ammonti jaqbżu anki l-40,000 kuljum. Tkellimna ma' uħud mill-ħaddiema li bħalissa qed jaħdmu ħafna sara biex ilaħqu. Żmien il-miliet allura l-ammont ikun sostanzjavoli. Tara dak l-ammont ta' pakketti, dan huwa parti minn xogħolna, dejjem nkunu qed nistennew li ħajjiġi ammont ta' xogħol. We are so busy and we have to stay a bit more, not a bit more, overtime to finish all the work of the day. Wieħed mill-uffiċjali li jmexxi ċ-ċentru fejn jiġu l-pakketti qal li l-eluf ta' pakketti jridu jitqasmu kif suppost biex l-għada joħorġu għat-qassim u qabel ma l-maħżen ikun vojt ix-xogħol ma jaqafx anke sa kmieni filgħodu. Bħala pakketti żieda enormi u dis-sena naħseb kienet l-ikbar sena li kellna iktar pakketti mis-snin l-oħra. U ovvjament konnet indumu sa tard bil-lejl anke sa filgħodu kmieni filgħodu biex illestu x-xogħol kollu li kellna. Nibqgħu għaddejjin anke sa 3 l-4 ta' filgħodu. L-importanti li dak li ġie minn barra joħroġ dakinhar. Il-Head of Marketing tal-Malta Post, Albert Guder, għal jħossu kburi bil-ħaddiema tal-Malta Post li jagħmlu dak kollu possibbli biex ix-xogħol kemm pakketti u anki jittri jitqasmu fil-ħin. Spjega li minħabba li l-Maltin u l-Awċin saru jixtru ħafna minn barra, il-ħidma l-kbira ġejja mill-pakketti. Kuljum Malta Post tiġbor pakketti mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u mill-Freeport. Fej soltu kuljum nirċievu eluf ta' pakketti palissa l-ammont irdoppja. Tista' tgħid tifhem, però aħna xorta skont l-standards li għandna, ix-xogħol li jidħol kuljum irid jitlesta kuljum. Ġifieri aħna nippreparawh biex joħroġ ma' Malta Għawdex kollha kemm hi l-għada. Fil-waqt li żdiedu l-pakketti skont il-Malta Post il-kartolini tal-miliet naqsu meta mqabbel ma' snin ilu u dan għaliex illum saret aktar faċli tawgura l-festi permezz tal-midja soċjali.